It-tabella pubblikata mal-istatistika dwar il-qatt ftit tħalli lokal interpretazzjoni. Pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt f'ħafna snin. L-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li titkellem dwar ir-rata ta' qatt f'Diċembru li għadda turi wkoll kif għal 5 xahar konsekuttiv ir-rata ta' nies jirreġistraw kienet taħt il-5,000. Fil-fatt f'Diċembru n-numru ta' nies ifittxu xogħol kien ta' 4,615, meta f'Diċembru tas-sena ta' qabel kien ta' 6,287. Fis-sarija tal-Gvern kien innotat li dan huwa l-inqas numru ta' nies jirreġistraw f'Diċembru mill-1980 l-hawn. Meta wieħed qabel Diċembru li għadda ma' dak ta' sena qabel, isib li l-qatt naqas b'1,672 persuna. B'hekk bħala medja kull jumejn 9 persuni li kienu jirreġistraw sabu xogħol. It-tnaqqis qawwi fil-qatt inħass l-iktar fost iż-żgħażagħ għalkemm naqsu b'mod qawwi l-persuni li għandhom iktar minn 45 sena li qed jirreġistraw. Kategoriji oħrajn meqjusin f'riskju soċjali ukoll urew titjib. Fost dawk li ilhom jirreġistraw għal aktar minn sena kien hemm tnaqqis ta' 27%, filwaqt li naqsu b'10% l-persuni b'diżabilità jirreġistraw. Fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti, in-numru ta' persuni bla xogħol kien ta' 7,300. F'anqas minn 3 snin ta' din il-leġislatura kważi 2,700 persuna qiegħda sabet impjiegi li jixirqilha għal il-Gvern fl-istqarrija tiegħu. Stqarrija li temet sajt li dan huwa l-aqwa ċertifikat li Malta għandha ekonomija b'saħħitha.